L-ewwel nies li għexu fil-Gżejjer Maltin li mbagħad ma' żmien bnew il-tempi megalitiċi kienu jiddependu mill-bidja u bażikament minħabba dan probabbli kienu jagħmlu osservazzjonijiet kemm fil-bdil ta' temp kif ukoll bdil iċ-ċiklu ta' żmien minn staġun għal ieħor. Hawnhekk Ħaġar għandna osservazzjoni interessanti peress li għandna allinjament partikolari ma' tluħ tax-xemx fl-ewwel ġurnata tas-sajf. Għal bejn l-20 u l-21 ta' Ġunju li jiġi Solstizzju tas-Sajf, ġifieri l-ewwel ġurnata tas-sajf li hija l-itwal ġurnata fis-sena, ma tluħ ix-xemx, ir-raġġi tax-xemx jgħaddu minn ġol din it-toqba li hija fuq ħajt ta' barra tal-bini ewlieni ta' Ħaġar u il-raġġi jaħbtu ma' ġebla li hemm fuq ġewwa tal-bini. Il-raġġi fil-fatt jiffurmaw minħabba l-forma ta' din it-toqba jiffurmaw forma ta' qamar. Hekk kif tkompli tilha x-xemx u mbagħad din il-forma ta' qamar tinbidel u tinżel l-isfel mal-ġebla. Hekk kif tasal mal-art din tkun saret ċirku. Hekk ninnutaw interessanti ħafna li ma' 5000 sena ilu bil-raġġi ta' tluħ ix-xemx dawn in-nies irnexxilhom joħolqu effett uniku fejn inti tista' tara tosserva il-stadji differenti tal-qamar. Nagħtu futur lill-passat tagħna.